L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jagħti stampa tal-qatt f'pajjiżna. F'Ottubru li għadda kienu ftit aktar minn 7,000 il-persuni bla xogħol f'pajjiżna. Żieda ta' 475 fuq sena ilu. Din kienet it-tmien żieda konsekuttiva fil-qatt f'pajjiżna għal matul din is-sena. Il-qatt fost l-irġiel żdied bi kważi 260, waqt li l-qatt fost in-nisa żdied bi ftit iktar minn 200. F'Malta biss il-qatt żdied bi kważi 8%, waqt li f'Għawdex biss il-qatt żdied bi 4%. F'Għawdex wieħed minn kull 3 persuni bla xogħol huma żgħażagħ. F'Malta mbagħad iktar minn 40% ta' dawk bla xogħol għandhom iktar minn 45 sena. F'sena waħda dawk f'Malta ta' din l-età illi huma bla xogħol żdiedu bi kważi 270. Kważi 4 minn kull 10 Maltin u Għawċin bla xogħol ilhom iktar minn sena jfittxu impjieg. Bejn Ottubru tas-sena li għaddiet u Ottubru li għadda, il-persuni b'diżabilità bla xogħol żdiedu bi kważi 100.